Nselmilkom miej Oliver Xikluna il-lejla biex namlu l-analizi tal-loba tal-Manchester United li intlabet tard il-bieraħ fil-għaxija. Manchester United fej Wolves laqawhom ġewwa darhom fej l-aħħar partita li ntlabet kontra t-tim ta' Wolves kienet spiċċat b'mod drammatiku minħabba li kien hemm dak l-imsejjaħ penalty dubjus li kien wettaq Onana imma t-tim ta' Manchester ħareġ rebbieħ ġewwa Old Trafford bl-iskor ta' 1-0. Inħarsu lej l-aħħar 10 inkontri ta' tim ta' Manchester United kontra Wolves. Il-tim ta' Manchester United rebaħ il-maġġor parti ta' daw l-inkontri biss Wolves kien inkontru wieħed biss li rnexxielu jeleb it-tim ta' Manchester United u dan ġara fl-2022. Mor fuq il-partita tal-bieraħ, fl-opinjoni tiegħi mhux kulħadd ser jaqbel miegħi it-tim ta' Manchester United rajtu li kien għamel improvements anki kif qassam il-logħba u kif il-players isibu lil xulxin id-divisa fl-opinjoni tiegħi kienet b'saħħitha u mnalla kien hekk għax sfortunatament Onana l-bieraħ żbalja mhux darba u grazzi għal anke Martinez li kien sod fid-difiża u anke qala l-ballun u skappa żewġ tista' tgħid goals kontra Manchester United u anki nemmen li fuq in-naħa tal-attakk fejn għandek il-wingers li jilagħbu il-qoddim ħafna Garnacho u Rashford flimkien ma' Højlund bdejt nara iżjed armonija bej dawn it-tlieta. Nfaħħar il-logħba ta' Dalot li beda jitla dejjem u qed narawha ħafna li jieħu żewġ irwoli ta' difensur u anki jitla lejn iċ-ċentru tal-ground. U permezz ta' hekk Manchester United fl-ewwel partita kienu dominanti tista' tgħid u kellhom ċans itellaw anke l-iskor iżjed minn 2-0 fl-ewwel taqsima tal-partita iżda dan ma rnexxilhomx jagħmluh u ovvjament id-deċiżjoni tal-linesman fejn ġew imħassra tista' tgħid biex imħassra kellek żewġ goals li kienu offside hemmhekk jiena naqbel ma' dik id-deċiżjoni. Imma t-tieni taqsima jiena ninsab ferm dubjuż fuq il-penalty ta' li wettaq Casemiro jiena għalija ma kienx penalty ċar, kien dubjuż ħafna dan il-penalty u fl-opinjoni tiegħi ma kellux jingħata. Vera fuq il-VAR ma kienx hemm angolu li jista' jinstab biex ikun jiġi determinat li ċertament mhux penalty imma kien dubjuż ħafna. U nagħmel li dak il-penalty żied l-enerġija ta' Wolves biex anke mbagħad żiedu r-ritmu f'din il-partita. Kulħadd jaf ġara li wara l-penalty fej il-logħba ġiet 2-1 il-United irrispondew permezz ta' gowl ieħor u l-logħba ġiet 3-1 u hemmhekk jiena bdejt nemmen li l-United jew se jkomplu jżidu l-vantaġġ jew se jifqu hemmhekk. Però mhux sorpriż li l-United tiġrilhom kemm il-darba u ġratilhom ħafna darbi dan is-staġun li bi-pressjoni tat-tim oppost darba ta' Wolves baqgħu ikkiddu lit-tim ta' Manchester United u fil-fatt fl-aħħar minuti tal-partita instab il-żewġ goals
tal-draw u il-partita ġiet 3-3 fejn jiena qtajt qalbi għal dak il-ħsieb li kelli fil-bidu tal-partita li bdejt nara t-tim ta' Manchester United jiċċaqlaq. Forsi ma naqbilx ma' sostituzzjonijiet li għamel Ten Hag, jien minix coach, biex noqgħod nilabba tal-bravu, pero li taqla l-Rashford u daħal l-Anthony ma tantx oġbitni u forsi kont naqla iżjed il-Fernandes minflok il-Rashford, pero kienet sostituzzjoni bat tajba ħafna għax permezz tagħha il-United irnexxielhom ukoll iġibu id-drom fej kellek il-daħla ta' McTominay mal-ewwel touch ta' McTominay daqqa ta' ras minn corner isib il-kantoniera tax-xibka u bekk it-tim ta' Manchester United sabu id-draw, sabu il-tielet goal. Pero dak ġi risposta għalih min-naħa ta' Wolves u grazzi għal Majnu plejer ta' 18 sena li qed jipprometti ħafna u nemmen li anke t-tim Ingliż ser ikollu bżonnu fi żmien li ġej, plejer bravissimu fl-opinjoni tiegħi, mhux għax rebbaħ il-partita u spiċċa minnhom f'dimeċ tal-logħba tal-bieraħ, imma b'mod konstanti qed ikun plejer brillanti tat-tim ta' Manchester United u dan għad biss għandu 18 sena. Jiena ninsab pożittiv bil-wirja tal-bieraħ, ċertament li hemm supporters ta' Manchester United li ma jaqblux miegħi, imma rridu nżommu saqajna mal-art u ngħidu li dak bħalissa huwa t-tim ta' Manchester United u dak li nistgħu noffru bil-formazzjoni li għandna bħala tim. Imma jidher li qed isir ħafna groundwork behind closed doors fil-klabb ta' Manchester United u dak ċert li ħajjirriżulta b'mod pożittiv. Jiena nagħlaq hawnhekk nistedinkom min ikun irid isegwi dan il-filmat jista' dejjem jagħmel mhux tiegħi mhux dawn il-filmati biss, imma jista' jsegwihom fuq il-YouTube channel tagħna u jiena fil-fatt nerġa' niltaqa' magħkom nhar il-Ħadd fil-għaxija fil-programm Mix Zone fejn se nitkellmu fuq il-logħba ta' Manchester United u t-tim ta' West Ham u wkoll il-kollega tiegħi Magri ħajkun qed jaqsam il-ħsibijiet tiegħu fuq il-partita ta' Frosinone kontra Milan. Insellmilkom, glory Man United.